Il-kandidat Laburista l-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew l-ekonomista Clinton Zoppardi Flores sostna li għaddejn il-preparamenti min-naħa tiegħu biex iniedi l-prijoritajiet tal-kampanja elettorali li se jkunu wkoll l-istess prijoritajiet ta' ħidma personali jekk il-poplu jagħtih il-privileġġ li jservih fil-Parlament Ewropew. U għal dan ma' News kif spjega li l-prijoritajiet kienu mfasslin wara sensiela tal-laqat man-nies kemm fl-imsieraħ tagħna u anke bib li waslu biex tfassal il-manifest li se jkun varat nhar il-ġimgħa li ġej filgħodu. Il-prioritajiet tal-kampanja tiegħi se jkunu imnedija nhar il-ġimgħa illi ġej illi ħadna matul din l-aħħar sena min-nies għan-nies u tan-nies, jiġifieri qegħdin jiddefinixxu lili li jiena nżilt man-nies u ħankunu qegħdin niffukaw fuq 4 pilastri, inkluż l-ekonomija, is-soċjal, il-kwalità ta' ħajja aħjar u s-sigurtà u d-diplomazija. Għandna wkoll it-tnedija nhar il-ġimgħa fid-9:30 fejn ukoll ħajkonna preżenti il-Prim Ministru Robert Abela magħna. Zoppardi Flores li kellu wkoll il-privileġġ li jservi lill-Gvern Malti fi Brussell kemm bħala President tal-Kumitat tal-Budget fil-Kunsill tal-Unjoni Ewropea u anke bħala Ambaxxatur għall kumitat tal-Politika u s-Sigurtà tal-Unjoni Ewropea, sostna kif il-flus tal-Unjoni Ewropea jistgħu jintużaw aħjar u aktar effiċjenti biex itejbu l-kwalità tal-ħajja ta' ċittadini Ewropej. Zoppardi Flores qal li ma jistax ikollok sostenibilità jekk l-4 prinċipji msemmijin ma jkunux imħaddna minn kull gvern Ewropew. It-tnedija tal-prijoritajiet se ssir il-ġimgħa 12 ta' April Villa Rigo fin-Naxxar waqt business breakfast fejn se jkun qed jattendu wkoll il-Prim Ministru Robert Abela u anke membri parlamentari Ewropej mill-grupp tas-Soċjalisti flimkien ma' msieħba soċjali u udjenza barranija li ġew mistiedna apposta għal din l-attività u li se jkunu wkoll qed jindirizzaw lil dawk preżenti.